Nixtieq nieħu ftit ħin biex tispjegana daqsxejn din l-istatistika għax vera hija worrying kif jgħidu. Dana konna għamilna dokumentarju kif taf f'Diċembru li għadda, konna minni mal Caritas Malta li ħassejna li dan il-fenomenu ta' solitudni huwa xi ħaġa li tajjeb li nagħmlu ftit awareness huwa. Minn hemmhekk bħala università l-fakultà li meċin tal-fakultà ta' soċjetà ħassejna li huwa bżonn issa illi konna l-istatistika dak li ngħidulu data empirika. Jiġifieri issa mhux qed nitkellmu fuq xi ħossendru jew x'jaħseb numri vera dawn. Peppi jew x'jaħseb it-tali, imma numri vera. Kemm hawn nies weħedhom. U għamilna survey, issa surveys ta' żmien l-elezzjoni biex nagħtikom eżempju, ikollhom forsi 450, 500 persuna li jirrispondu. Dana fih 1000 persuna li jirrispondi. Jiġifieri u dan sar ma' tim akademiku ta' tim ta' riċerkaturi fosthom Marilyn Clark. Għamilna dal-istudju flimkien mal-NSO u bdejna nsibu din id-data. Bdiet tasal l-ewwel mewġa ngħidula l-ewwel wave ta' data. 186,000 persuna illi fil-ġurnata ta' meta kienu qegħdin jiġu intervistati jgħidu li huma iħossuhom weħedhom. Għandek numri tal-biża' 65,000, jiġifieri biex niftehmu kważi 3 popolazzjonijiet ta' Birkirkara. Jiġifieri jisek qed tpoġġi Birkirkara, in-nies kollha li jgħixu Birkirkara, in-nies kollha li jgħixu ħall-Qormi u belt oħra kbira, pereżempju il-Belt. U dawn qed jgħidu dawn il-65,000 qed jgħidu illi jħossuhom illi m'għandhomx xejn iħossu void kbir, emptiness. Din hija serja. U tant hija serja illi hemm bżonn illi nindirizzawha. Nies li ma jafdaw il-ħadd pereżempju kemm hemm? Issa hemm eluf kbar. Ġifieri nies li ma jħossuhomx pożittiva fuq il-ħajja, 46,000. Nies illi ma jħossuhomx parti mill-komunità, aktar minn 50,000. Ġifieri dawn issa biex inkunu għadna kollox, Mark, bħalissa għandna nies ġewwa il-ħabs, illi parti mill-punishment tagħhom, parti mill-sentenza tagħhom tkun illi dawn jitqiegħdu f'reklużjoni. Dawn jitqiegħdu weħedhom. Mela tngħidu jaħasra kemm toħloq tbatija. Ti tafx toħloq Mark. Għanilek x'toħloq din. Din toħloq illi persuna jista' tqabdu id-demenzja qabel. Tista' tiġġenera tant vojt illi tikkawża persuna li kkonsidra s-suwiċidju. Iktar minn żewġ persuni fix-xahar jirnexxielhom jagħmlu s-suwiċidju. U dawn għax ninsewhom. Li jirnexxielhom mhux li jippruvaw. Ġifieri dawn huma sitwazzjonijiet illi mhux għax jiena mhix qiegħed man-nies hawnhekk inħossuna illi all right. Ġifieri hawn ħafna illi jkunu ma' ħafna nies u jiena nara nies u rrid insellem hawnhekk u x-xogħol li tagħmel Stephanie l-Università kemm tieħu ħsieb nies u din ħafna nies illi ikunu magħna ġol uffiċċji, ikunu spalla ma' spalla magħna, jgħixu magħna fl-isqaqien, jgħixu magħna fit-toroq, niltaqgħu magħhom, jibdew jgħaddulna messaġġi anke fil-Facebook u fl-Instagram u aħna nażlu illi nbexqu għajnejna. Ġifieri dik hija li hija serja ħafna. Urdu kemm jista' jkun malaj inbidlu din l-attitudni. Hekk, għax ħafna nies jarawkom fuq Instagram u intom persuni pjuttost li tidru hekk. Gabriel, tħossok waħdek inti? Le, jiena mdorri. Wieħed minn nofs ieħor. Ġifieri, għax nofs iħossuhom waħedhom. Ija, jiena mdorri, anke l-familja tagħna, dejjem konna ninġabru, kien hemm sens ta' għaqda. Allura għandna familja tradizzjonali, Assumi li aħna anke inti. kuljum nieklu flimkien it-tlieta l-aħna. Toħorġu dejjem flimkien u intom tmorru paċe fil-flimkien. Mela, kemm il-darba noħroġ il-lommi paċi, fellu xi drabi tagħmel Joħorġok armilli. isimgħu x'inhu jgħid. Mhix kemm hu protective jekk jersaq xi raġel lejn. Itlaq. U jers u ġifieri rġiel. Mela, le ma nixbal ħadd ieħor. Ekku, le. Vera ndalita tagħhom ma jattakkaw għal-irġiel. Jattakkawa. Mhux segreti issa, għax missierek qed jara l-programm.